Mara inħarġet ħajja minn qalb it-tifrik ta' binja ta' erba' solari li ġarfet fi triq il-kbira il-Mellieħa. Il-mara kienet tinsab fil-kamra tas-sodda tagħha meta l-binja li tgħix fiha iġġarfet. Dan seħħ għal-ħabta tas-6 tas-sibt filgħodu u jidher li fil-ħin tat-tiġrif il-mara kienet l-unika persuna fil-binja. Immedjatament fuq il-post waslu membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll pulizija u timijiet mediċi bl-ambulanzi. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili mal-ewwel bdew b'ħidma delikata biex tinħareġ il-mara li tnejt tagħha kien qed jinstema' minn qalb it-tifrik. B'xorti tajba inħarġet ħajja u bdiet tingħata l-kura fuq il-post. Sa dan it-tant ma jidhirx li kien hemm aktar persuni fil-binja hekk kif familja bit-tfal li toqgħod fl-istess binja fil-ħin li seħħ l-inċident kienet qiegħda l-ajruport fit-triq tal-Btala. Madankollu membri tal-Protezzjoni Ċivili baqgħu għaddejjin b'ħidma biex jiżguraw li m'hemmx aktar persuni maqbuda taħt it-tifrik. Net News infurmat li bis-swit din il-blokka eżatt kien għaddej xi xogħol ta' kostruzzjoni. Dan hu t-tielet inċident tax-xorti tiegħu fi ftit xhur wara t-tiġrif ta' binjiet fis-swieqi u fi Gwardamanġa. Fil-każ ta' Gwardamanġa it-tliet koppji li kienu fil-binja dakinhar ħarġu biss ftit minuti qabel ma raw il-blokka tikkrolla quddiem għajnejhom.